din id-diska, din il-kanzunetta, hija waħda minn dawk l-aktar favoriti tiegħi personali. U nistqar magħkom li kollna ħafna u ħafna nies li jabatunna wkoll sabiex xi darba jew oħra ninkludu din il-kanzunetta fuq l-istazzjonijiet tar-radju. Il-kanzunetta jisimha Dak li qed li dakinhar, żgur tiftakruha. Sinjuri nilqgħu il-kantanta Nadina Ksisa, all in white il-lejla. Ili ma narak, kif inti? Notte Bianca. Notte Bianca, kif inhu xira. Aħna provajna iktar il-ħbib tagħna libsu daqsxejn orange ukoll inħabba orange u inħabba il-logo sewa. Żgur, eżatt. Ġifieri tan-Notte Bianca imma tagħmel sens li tilbes. Jiena m'inhiex it-tip li ndum nippjana ħafna x'se nilbes. Mhux hekk? Illum wara nofsinhar kont qed naħseb qed Diki? Notte Bianca mela bl-abjad. Mela bl-abjad. X'memorji għandek tal-għanija tal-poplu? Sbieħ immens. Meta kantaj din il-kanzunetta kelli 19-il sena. Ġifieri ilu Kont ftit għadek mhux żgħira. ħażin. U għadek żgħira sewa. Iwa, speċi ta' ejja ngħidu speċi ta'. Din il-kanzunetta tibqa' f'qalbi. Immens, hekk hija song illi naħseb evergreen speċi, jgħaddu snin minn fuqha u kif tgħid inti n-nies tibqa' tismaħħa. Vera, verità. Tibqa' semmijili u anke Verità, għalija verità. hija kanzunetta speċjali. Ekku, jien meta nismaħħa verament toġobni ġifieri kif qed fl-introduzzjoni, mhux għax fiċċek hija waħda minn dawk il-kanzunetti bil-Malti favoriti tiegħi. Għalik tfisser ħafna bla dubju ta' xejn, kif tfisser ukoll għal Maestro Dominic Gallia li kiteb il-mużika, tuħċab ċipa sinjuri il-mużika ta' il-kanzunetta miktuba mill-Maestro Dominic Gallia, il-klim huma ta' Joe Friġġieri. Ħanħalli fidejk sinjuri mill-ġdid. Nadina Ksisa! Dak li jedna intu jien, f'dik il-lejla kollha l-wien, dak li jedna intu jien. Jafu biss il-blat arwin, dak li jedna intu jien, jafu l-mewġ ta' ġoleri. Dak li jed li dakinhar, ma kien xej bħal dak li sar. Forsi jien ma nafx xi trid, ma nixtieqx li naf xi trid, ħadd ma jaf kemm naf xi trid. Dejjem tgħid kemm int tajjeb, tqum u torqod mingħajr kliem, dejjem tgħid kemm għadda żmien. Kellna d-dinja tagħna tnejn u ħlifek ma ridna xejn. Kif nista' ngħix mingħajr imħabba,
Grazzi. Dak li qed li dakinhar.